L-inerranza tal-Bibbja, jiġifieri li fil-Bibbja m'hemmx żbalji. Konsegwenza ewlenija tal-fatt li l-Bibbja hija ispirata f'kull aspett tagħha, l-aspett letterarju, fil-messaġġ, fit-teoloġija, hija proprju l-inerranza tagħha, jiġifieri li l-Bibbja ma jistax ikollha żbalji. Fil-Bibbja Alla jikkomunika il-verità salvivika, ġifieri l-verità li ssalva lill-bnedmin kollha, li minnhom u għalihom dawn il-bnedmin, naturalment bl-ispirazzjoni tal-Ispirtu Santu, hija miktuba. Hija l-verità li ssalva ma jistax ikollha żbalji fiha, verità żbaljata ma jiverita xejn. Din il-verità toħroġ b'mod progressiv bil-mod il-mod minn dak li hemm miktub fil-Bibbja. Għandha ċ-ċentru u l-fus tagħha din il-verità fi Kristu Ġesu. U nsibuha din il-verità fil-Bibbja sħiħa. Tieni ittra lil Timotju l-kapitlu 3 vers 16. L-awtur jikteb l-iskrittura kollha hija mnebħa minn Alla. U d-dokument tal-Konċilju Vatikan II fuq ir-rivelazzjoni divina fil-paragrafu 12 jgħid li biex napprezzaw il-verità li titwassal lilna fil-kodba singoli, il-kodba individwali, wieħed, jeħtieġilna niflu tajjeb l-intenzjonijiet, il-presupposti tal-awturi, il-kuntest u l-modi ta' espressjoni kif kienu jitkellmu jiktbu tal-awturi stess u ta' tradizzjonijiet warahom. X'inhuma dawn il-modi ta' espressjoni kif kienu jitkellmu jiktbu? Per eżempju, fil-ktib ta' Ġoswe kapitlu 10 insibu r-rakkont ta' meta Ġoswe iwaqqaf ix-xemx biex ma jidlamx u allura seta' jkompli jirbaħ lill-Edewwa ta' Iżrael l-Amurrin. Xjentifikament naturalment dan ma jistax isir għax ix-xemx ma titħarrikx u hija d-dinja li ddur madwarha. Allura nistgħu ngħidu li l-Bibbja hija żbaljata almenu f'dan id-dettall xjentifiku. Eżempju ieħor, fil-ktib ta' Iżajja l-kapitlu 38, Sultan tajjeb, Ħeżekija, jimrad u jkun qiegħed imut. Il-profeta Iżajja bin Amos jgħidlu illi se jmut dalwaqt. U barra minn hekk, il-qawwa militari tal-Assiri ġejja kontrih. Ħeżekija naturalment għal dawn iż-żewġ aħbarijiet, dawn iż-żewġ profezziji koroħ jibki biki kbir. Jitlob lil Alla jgħidlu li hu ipprova jagħmel it-tajjeb bħala sultan. Il-profeta Iżajja jerġa' jmur għandu u jgħidlu li Alla ħenna għalih u se jħallih jgħix 15-il sena oħra. Barra minn hekk l-Assirja mhijiex se tirbaħ lil Ġerusalemm. U s-sinjal għal dawn iż-żewġ grazzi kbar kien li x-xemx se terġa' lura 6 arġiet fuq it-taraġġ ta' Aħaz fil-palazz. Dan huwa żball mill-lat tax-xjenza naturali? Huwa fatt li aħna hekk nitkellmu, x-xemx tinżel u x-xemx titla'. Jekk naraw jew nisimgħu bullettini tat-temp anke minn uffiċjali għolja ħafna fil-meteoroloġija u l-avjazzjoni, anke llum fl-2020 hekk jgħidu għada x-xemx se titla' fit-tali ħin u se tinżel fit-tali ħin. Allura dan huwa żball xjentifiku u meteoroloġiku jew inkella l-intenzjoni tal-awtur kien li juri l-għajnuna li Alla ta' lil-Lut f'dak il-mument meta kienu qegħdin jissetiljaw fl-Arti Mweda. Il-Bibbja mhijiex ktieb tax-xjenza imma tal-messaġġ salviviku tas-salvazzjoni. Eżempju ieħor. Meta San Luqa jirrakkonta l-istorja ta' meta Ġuseppi u Marija ħadu lit-tarbija Ġesu fit-Tempju jgħid li kien għal ilhom iż-żmien tal-purifikazzjoni tagħhom. San Luqa kapitlu 2 vers 22. Imma aħna nafu li l-purifikazzjoni kienet issir biss għall-omm. 40 jum għal tifel u 80 jum meta
tagħti twelid lil tifla. Dan huwa nuqqas ta' tarif ta' drawiet tal-Lut u jekk u hekk ma jnaqqas xejn mill-messaġġ ewlieni tar-rakkontu tal-ġrajja. Kemm Marija u kemm Ġesu irċevew il-profezija dwaru. Marija bħala dik li s-sejf tal-kontradizzjoni se jinfdilha ruħha u t-tarbija Ġesu li se jkun is-salvazzjoni tal-bnedmin kollha, Lut u ġnus, Lut u pagani. Luqa ried li kemm l-omm u kemm it-tarbija ikunu fit-tempju meta Xmun jagħmel il-profezija tiegħu. Allura jgħid li marru għal purifikazzjoni tat-tnejn. Żball tarfin kulturali jew l-awtur uża drawwa u estendiha biex iwassal messaġġ universali li Ġesu ġie biex isalva lil bnedmin kollha. Il-Bibja mhix ktieb ta' soċjoloġija reliġjuża imma messaġġ ta' salvazzjoni. Fiċ-ċensiment ta' meta twieled Ġesu f'Betlem, aħna propjament ma nafux li kien hemm xi ċensiment universali mad-dinja kollha fi żmien meta twieled Ġesu. Li jagħmel Luqa huwa li jaqbad ċensiment reġjonali li kien sar veru fi żmien meta Kirinu kien gvernatur tas-Sirja u jestendih għad-dinja tal-Imperu Ruman kollu biex Ġesu jerġa' jidħol bħala salvatur universali tal-ħolqien kollu. Żball storiku jew intenzjoni differenti tal-awtur. Il-Bibja mhix ktieb tal-istorja u allura dak li hemm miktub mhux intenzjonat li jwassal preċiżjoni storika kif nifhmu llum. L-inerranza tal-Bibja li l-Bibja ma tistax tiżbalja hija wkoll karatteristika tas-sensittività tal-verità murija mill-poplu kollu ta' Alla, immexxija mill-Ispirtu Santu. Il-Knisja l-komunità li temmen ma tistax tiżbalja f'dak li għandu x'jaqsam mal-fidi u mal-morali, mal-imġiba tal-bnedmin, anka jekk ir-rivelazzjoni hija gradwali, timxi mal-pass tal-bniedem skont kif il-bniedem jista' jifhimha.